F'sentejn 2000 persuna ffittxew u nataw l-għajnuna mill-Fondazzjoni San Ġanantid, b'kollox l-għajnuna ngħatat lil aktar minn 600 familja kif spjegat id-Direttur Eżekuttiv tal-Fondazzjoni San Ġanantid. Kull sitwazzjoni ta' diffikultà soċjali ħan intaqgħu magħha, għandek anzjani li għandhom iżolament, nies li jbatu bi problemi ta' saħħa mentali, nies li jieħdu ħsieb membri fil-familja li jkunu qegħdin jibatu bis-saħħa mentali, għandek ġenituri li mhux qegħdin ileħqu mal-ispejjeż tal-ħajja. Il-Fondazzjoni San Ġanantid tmexxi dar f'Ħaltarxien, is-Sinjura Episkopo qalet li l-bib tagħhom huwa miftuħ għal kulħadd fosthom anke għal ġenituri li qed isibuha diffiċli biex jixtru l-uniformijiet jew saħansitra jagħmlu il-lanċ għat-tfal. Hemmhekk ħajsibu social worker ħajjagħmel l-assessjar li hemm bżonn biex nidentifikaw x'inhuma l-bżonnijiet, jista' jkunu bżonnijiet li nistgħu ngħinu aħna mis-servizzi tagħna stess, jew inkella forsi nidentifikaw li hawn organizzazzjonijiet oħra li jistgħu jaqdu iktar il-bżonnijiet li għandhom bżonn u ngħinuhom jaqdu ma' dawk l-organizzazzjonijiet. Għat-3 li ġejjin il-Ministeru għall-Politika Soċjali ġeddet il-ftehim soċjali mal-Fondazzjoni San Ġanantid b'investiment ta' aktar minn 400,000 żieda ta' 176,000 fuq il-ftehim ta' qabel. Din iż-żieda fl-investiment se twassal għal żieda fis-sigħat ta' sapport offrut mill-professjonisti soċjali tant li mistenni jlaħqu aktar minn 8,000 sigħa ta' terapija. Fil-firmar tal-ftehim soċjali, il-Ministru Michael Falzon sejjaħ din l-inizjattiva bħala investiment u mhux infieq. Il-budget tal-Ministeru dak li huma ftehimiet soċjali laħħaq madwar 17 miljun, għandna l-fuq minn 30 ftehim u naħdmu ma' iktar minn 25 għada. L-aqwa investiment li tista' tagħmel. Il-Ministru Falzon tena l-impenn tal-Gvern li jkompli jinvesti fis-soċjetà speċjalment f'dik il-faxxa l-aktar vulnerabbli.